L-inkjesta maġisterjali brabta mal-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija hija magħluqa għal daqstant issa wieħed jistenna lill kummissarju Angelo Gafà wara 7 xhur u nofs sa fl-aħħar jibda l-arresti brabta ma' dan il-każ li ħalla lil dan il-ġuvni taħt erba' sulari konkos lura f'Diċembru illi għadda. 4 tiem biss wara illi l-Prim Ministru Robert Abela laqqa lill-ġurnalisti f'Kastilja 2 ftit tal-minuti biss qabel eluf ta' Maltin u Awċin ħonqu il-pjazza quddiem l-uffiċċju tiegħu, il-Maġistrat Marcen Farrugia għalqet din l-inkjesta b'allegazzjonijiet insistenti jindikaw li din l-inkjesta diġà kienet magħluqa meta saħansitra Abela indirizza lill-poplu dakinhar filgħaxija. U wara illi matul il-ġimgħa l-oħra Abela u t-tim tiegħu jivvutaw bil-qalb kontra l-inkjesta pubblika blom tibki huma ħerġin mill-Parlament mingħajr lanqas biss qalula kelma, il-Gvern issa dar favur l-inkjesta pubblika għalkemm mhux kulħadd qabel, inkluż il-Prim Ministru nnifsu. Wara attakk wara ieħor partikolarment matul il-jum ta' tnejn f'dak li ġie deskritt f'assassinju tal-karattru fuq il-Maġistrat Farrugia, il-Prim Ministru laqqa lill-midja fit-taraġġ tal-bitħa ta' Kastilja fejn infurmhom illi l-inkjesta maġisterjali hija magħluqa 4 tiem biss wara li qal li l-Maġistrat tawlet iż-żmien stipulat. Matul il-famuża konferenza ta' tnejn filgħaxija Robert Abela saħaq li kien ġie infurmat bl-allegat estensjoni tal-Maġistrat iżda mistoqsi minn Net News min infurmah b'dan kollu huwa naqas milli jgħidilna min. U ċaħat ukoll milli jagħmel apoloġija lill-Maġistrat Marcen Farrugia. L-informazzjoni kollha illi kelli kienet waħda li kienet Ġifieri min informak ma tistax tgħidilna jew ma tridx tgħidilna. L-informazzjoni illi ingħatat lili kienet waħda leġittima. Ma min informak ma tistax tgħidilna. Apoloġija m'intix lest tagħmel lill-Maġistrat. Qed tara kif l-argument kif vera qed tikkonfermali. Nistaqsik jien, ma apoloġija lest tagħmilha jew le. Bat nixtieq indawwar id-soġġett. L-apoloġija għandha ssir minn min ħalla inkjesta maġisterjali it-tul għal tant żmien. Dan kif qed jiġi allegat li kienet l-istess Avukat Ġenerali li informatu biksur ċar tal-etika Net News insista dwar jekk hux se jagħmel apoloġija lill-Maġistrat Abela iwieġeb b'dan il-mod. Nhar it-tnejn min informak it-tieni nett. Wara dak id-diskors kollu ta' nhar it-tnejn inti lest tagħmel apoloġija lill-Maġistrat Marcen Farrugia għax kien daqsxejn diskors b'saħħtu. Sa nkunu onest. Imma jiena m'għandix, imma jiena ma rridx wassal il-vuċi tas-soċjetà tagħna. Jiġifieri jekk inti il-vuċi tas-soċjetà kienu ilhom 7 xhur u nofs jappellawlek għall-inkjesta pubblika. Jiġifieri qed tinstema' daqsxejn kontradittorja mbagħad. Lanqas xejn. Intant il-ġurnalisti fakruh kif 4 tiem ilu stess kien qal li se jippubblika r-rapport tal-inkjesta maġisterjali biex issa qed ifarfara fuq l-Avukat Ġenerali. Appena l-Avukat Ġenerali taddili dak ir-rapport jien se nkun qed nippubblikah minnu fih. Kif jiġi f'idejja jien se nkun qed nippubblikah minnu fih. Brabta mal-inkjesta pubblika li ħabbar u ammetta illi lanqas it-termini ta' referenza għadhom huma l-istiturija tal-istat ta' paniku li kien fih matul il-jum ta' tnejn. Ġimgħa d-dieħla nkomplu b'aktar laqat ukoll, imbagħad ikun hemm il-pubblikazzjoni però qegħdin naraw illi fi ftit tal-ġranet l-inkjesta pubblika tinbeda wkoll. U naturalment it-termini ta' referenza se jkunu pubbliċi. Mal-intemmet il-konferenza, Net News għal darb'oħra saqsa lill-Prim Ministru minfurmah dwar dak illi kien għaddej fl-inkjesta maġisterjali iżda hu naqas milli jwieġeb. Se tibqa' ma tgħidilniex min informak Prim Ministru. Lil min qed taħbi Prim Ministru. Francesco Catania, għal Net News.